Clarice Camilleri Jeremy Camilleri li jinsab mixli bil-qtil ta' Pelinkaja għażlet li ma tixjiġ kontra bina dritt mod ilila skont il-liġi. Dan hekk kif quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello komplet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Camilleri ta' 33 sena. Is-sewwi akkużat li saqal fuq it-tfajla torka fl-inċident li seħħ fit-18 ta' Jannar li għadda fil-Gżira. Il-vittma kienet ittajret mill-karozza li kienet isuq l-akkużat ħdin stabbiliment tal-ikel u l-każ kien qajjem furur kbir minħabba d-dinamika ta' kif seħħ. Preżenti fl-awla fis-seduta tal-ħamis fost l-oħrajn kien hemm missieru oħt Pelinkaja kif ukoll l-Ambaxxatur Torka l-Malta u bħas-soltu kien hemm sigurtà kbira fil-qorti mal-inġieb l-akkużat mill-ħabs. Il-prosekuzzjoni sejħet lilhom l-akkużat fejn infurmat lill-qorti li ma xtaqitx tixhed kontra bina u għalhekk niżlet minn fuq il-pedana tax-xhieda u ħarġet il-barra. Ix-xuta li Safranz li huwa espert patoloġiku kien appuntat fl-inkjesta maġisterjali u qal li kien għamel l-awtopsja fuq Pelinkaja fejn irriżulta li l-kawża tal-mewt kienet kaġun ta' traumatic brain injury u ġrieħi fl-iskutella tar-ras. Fil-qorti intqal li kien hemm bosta affarijiet fil-post tal-inċident inkluż fuel, ġebel, bricks, dem biċċiet tal-ħwejjeġ u l-vettura li kellha xi daqqiet fuqha. Barra minn hekk fil-qorti ġie ppreżentat rapport li juri lil Jeremy Camilleri kien taħt l-effett ta' droga kokaina kif ukoll kannabis. Madankollu t-testijiet sabu li kien negattiv għall-alkohol. L-avukati Kayli Bonnet u Nathaniel Falzon qed imexxu l-każ f'isem l-Avukat Ġenerali. L-avukati Charlon Guder, Ramona Tart u Shazu Ghaznavi qed jirrappreżentaw il-familja tal-vittma.